Wara t-telfa li ġarrab għal-leadership tal-Partit Laburista, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn ser ikun qed iżomm il-Ministeru tas-Saħħa iżda d-disfatta għadha evidenti. Dan ħareġ ċar meta l-Erba' kien dieħel biex jieħu l-ġurament fejn kontrarju għal sħabu ta' kumment xott ħafna lix xandir nazzjonali. X'se tkun il-prijorità fil-ħidma tiegħek? Il-ħidma tiegħi tkompli fuq dak li komplejt nagħmel f'dawn l-aħħar 7 snin. Grazzi. Kuntent bid-deċiżjoni tal-Prim Ministru li bqajt kif kont, x'kienet il-konverzazzjoni tiegħek miegħu l-bieraħ? Is this long term jew jasfaġa bisturi laqda fil-partit? Kuraġġ. Kif marret il-konversazzjoni mal-Prim Ministru? Ejja tfal. Wara l-manuvri li saru, Edward Zammit Lewis huwa l-Ministru l-ġdid tal-Ġustizzja, Ministeru li affaċċja ħafna kritika fl-aħħar jiem taħt it-tmexxija ta' Owen Bonnici, speċjalment mis-soċjetà ċivili li ħarġet tipprotesta fit-toroq. Iżda, il-Ministru l-ġdid qalilna li ma jaqbilx ma' din l-analiżi u se jkompli fuq il-passi ta' Owen Bonnici. Owen Bonnici għamel biċċa xogħol importanti, nirringrazzjah minn hawn jiena se nkompli fil-passi tiegħu u ntejjeb li hemm bżonn. Byron Camilleri iddevja mill-mistoqsija dwar jekk saru żbalji fid-Dikasteru li ngħata il-Ministeru għall-Intern responsabbli mill-Pulizija. Jien ser inħares minn issa l-qudiem. Il-persuna li fidejh kien dan il-Ministeru ma natax spjegazzjoni għalfejn ittieħidlu d-Dikasteru li kellu. Ingħatajt raġuni għalfejn il-Ministeru tal-Intern ma baqax għandek? Assolutament li naħseb illi hija prerogattiva tal-Prim Ministru ma' challenges ġodda li hemm bżonn. Il-Ministru Evarist Bartolo għalkemm ser jibqa' parti mill-Kabinett ittieħidlu l-Ministeru tal-Edukazzjoni wara snin twal li jaħdem f'dan il-qasam. Tħossok xift disappuntat li l-edukazzjoni ma dejx għandek issa? Bil-forsu, għaliex jiena ilni naħdem xi 45 sena f'dak il-qasam, isni qed ninferet minn biċċa minni. Persuna li sapportja lil Robert Abela fit-telliqan leadership tal-Labor, Clayton Bartolo għall-ewwel darba jinsab fil-Kabinett bħala Segretarju Parlamentari fil-Ministeru għall-Finanzi u s-Servizzi Finanzjarji. Inti kommessi li ġib investiment f'dan il-qasam? Jiena bħalissa bħalma taf inti għadna kemm pratikament ħanieħdu l-ġurament. Jiġifieri dak illi hemm jiena m'għandix dubju li sar ħafna xogħol tajjeb f'dan il-qasam, xogħol illi fetaħ wieħed mis-setturi innovattivi għal pajjiżna u għal daqstant qegħdin naraw kif iva inkomplu naħdmu fuq ix-xogħol tajjeb li ġa sar. Grazzi. Inti kommess li ġib iktar investiment? Intant għadu mhux magħruf x'tibdil se jkun hemm f'numru ta' awtoritajiet u bordijiet tal-Gvern.